Il-membru tal-Parlament Ewropew Miriam Dalli intgħażlet biex tkun in-negozjatur ewlieni tal-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fuq it-tibdil leġislattiv tal-Kummissjoni Ewropea dwar ir-regoli ta' Dublin. Ir-regoli ta' Dublin jirregolaw il-moviment tal-immigrazzjoni fl-Ewropa. Fil-fatt dan li hija membru tal-Kumitat tal-Parlament Ewropew dwar il-migrazzjoni. Din ser tkun waħda mill-ewwel liġijiet imresqa bħala parti mill-Aġenda Ewropea għall-Migrazzjoni li kienet adottata mill-Kummissjoni Ewropea f'Mejju. Dawn il-liġijiet għandhom iġibu tibdil fil-mod kif tiġi indirizzata l-migrazzjoni fi 28 stat membru tal-Unjoni Ewropea inkluż Malta. Regoli ta' Dublin ilhom jiġu kritikati għal ħafna snin għaliex joħolqu pressjonijiet eċċessivi fuq stati membri mal-fruntiera bħal Malta. Ir-regoli jimponu li għandu jkun il-pajjiż tal-fruntiera li fih jidħol l-ewwel immigrant li jipproċessa t-talba tiegħu għall-ażil jew protezzjoni umanitarja. Ir-rapport li fuqu ser taħdem Dalli ser jiffoka fuq l-iżviluppar ta' mekkaniżmu permanenti ta' rilokazzjoni f'każ ta' kriżijiet tinflussi kbar ta' immigranti li jkunu qed ifittxu protezzjoni. F'kummenti wara l-intgħażlet għal dan l-irwol, Miriam Dalli esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal fatt li l-MP Maltija ser tkun involuta direttament f'leġiżlazzjoni importanti għal pajjiżna. Dalli qalet li għandna bżonn mekkaniżmu permanenti li jgħin il-pajjiżi li jkunu qegħdin jaffaċċjaw sitwazzjoni ta' emerġenza. Qalet ukoll li huwa importanti ħafna li l-kobor tal-pajjiż ikun ikkunsidrat u dan huwa wieħed mill-elementi li se tafas fuqu.